Mbagħad daħlu l-kunsilli Sewa. u kontesta l-elezzjoni Robert Arrigo. Sewa, tal-Kunsill. Għal-kunsilli. U kont canvasser ma' Robert Arrigo. Wadiri, Robert meta ħareċa, jien kont wet minn tal-bidu u kont canvasser ma' Robert. Infatti għalli jaħfellu u vera bniedem immissjat minn kulħadd għax għamel ħafna ġiġġa ta' slima. Ekkatlu, from a canvasser to the first mayor, to a mayor myself. Xaqstem minnom dal-affarijiet. U Robert bajt dejjem miegħu sa vodiri l-aħħar li kien ġielet fil-Parlament. Jiena ħriġt tal-Kunsill fit-2012. Qatt ma għamilt home visits jiena. Jiena ma ġbunniex il-home visits. Jiena bniedem ta' triq. Fit-triq mhux ma' persuna titkellem, ma' 2, 3, 4, 5. Tidħol ġodar titkellem ma' persuna. Qatt moġuni. Meta Robert kien qed nimrat naqra, kien talabni fisbu biex nagħmel home visits. U kienet ħaġa stramba lija immur imma Robert għamilta. Xieġifieri tagħmel il-home visits fisem Robert? Tmur, per eżempju, għakadda bżonn xi ħaġa u saqsi titkellem fisem Robert, għax Robert kienet l-isptar. Meta l-ewwel darba li kien l-isptar, wadiri, for me it was something. Kemm ilu qed ngħidu dan? 2 years ago. Meta daħal bil-problema tal-ġebla. For me it was something li għamilta minn qalbi għal-persuna li għallimni ħafna. X'għalmek Robert Arrigo? Għallimni biex nisma' lin-nies. Għallimni li fil-politika m'hemmx kuluri, trid tisma' kulħadd l-istess. Arrigo kien maħbub kemm in-nazzjonalisti kemm il-laboristi. Nasba Arrigo wieħed mill-iktar sindki Malta li kien jikseb voti jidherli. Kien hemm xi snin fejn kellu l-iktar voti mis-sindki kollha tal-pajjiż. Issa biex u mhux ukoll, għax dina ma deqx ngħidha jiena, meta rrid noħroġ, kważi l-partit ma ridniex ta'. Kien hemm min dirigenti tal-partit. Inti, ma inti tajba l-Kunsill. Ma ġin sami smijiet, ma inti tajba l-Kunsill. X'kien ir-raġunar tagħhom? Għax jien bniedem ċajtir, taf il-ħobni ċajta u nagħmel hekk, imma mbagħad fer xogħol. Ħobni ċajta għandi I like to joke u kollox. U fatti. Ġifieri ir-raġuni għalfejn għalulek li inti ma tkunx tajjeb fil-Kunsill għax inti għandek din id-dispożizzjoni umoristika. Jekk kun attur komedjant, u ta' ma dakx ċans soħroġ il-Kunsill allura. Issa mbagħad dil-persuna, ma x'in semmija, meta l-ħaq sindku, l-ħaq sindku, ta' hija naf. Lex il-ħaq sindku, hija naf. Lex pers li jien ma konx tajjeb, le l-ħaq sindku jiena. U straħt. Straħt. Dak il-persona li prova jaqtalek qalbek żammejta, kienet xi ħaġa li dejjem kellek dik ix-xewqa. Dik il-ħaġa, u ma nixħin jitilfu ejja ma inti tajjeb għall-Kunsill. Ma trid tarmil ħadd. Kulħadd huwa tajjeb għal xi ħaġa. Il-qudiem f'ħajtu Arrigo meta kien għaddej minn dawk id-diffikultajiet, inti kont qrib tiegħu wkoll? Kont qrib tiegħu wkoll. Kif kien dak iż-żmien? Kien meġuħ. Jien l-aħħar li tqajt ma' Robert konna il-Borza il-Belt. Il-Borza il-Belt fejn? Il-Belt il-Ħorza naħseb. Il-Borza, Republic City sfera. L-Stock Exchange ġifieri qed tgħid. Fehem Madda xerdulhom dak bħalissa. Fehem il-Union. Fehem il-CEO x'jisimha Marta Sportelli. X'jisimha dak bħalissa. Il-GRTU le? GRTU. Mek il-Borza propja jgħidula. Mek il-Borza. Dik il-binja probabbli il-Borza. Il-binja l-Borza. Hekk il-Borza x'darba ġiet l-Stock Exchange probabbli xi darba. Ma il-Borza jgħidula hemmhekk nafha. Insomma, qiegħed hemm u qed jitkellem fuq turiżmu. Fil-pubbliku jew bejnietkom? Kien hemm kien mistieden, wadili bil-wheelchair miskin u hekk.
U batħi minnom rriti uħx naqra barra, mek se mis-sala ħġna barra, u bil-qeda maġembu jena, u jiġi bniedem. Ma nafx min huwa. Ma dej kollok bħal Robert. Qed jibbati bil-kanser. U jiġi li Robert jgħidlu. Robert taf min miet? Pawlo ta' bil-kanser miet. Zibes li dak il-ħin. Bniedem qed jibbati u qed quddiemek qed taraħ. Bla saħħa spiċċa miskin kien. U tgħidlu miet Pawlo ta' bil-kanser. X'kienet ir-reazzjoni tiegħek? Rid noqtlu. Ma żammet kalm. Kienet hekk. Bniedem marit u tgħidlu. Miet Pawlo ta' bil-kanser. Le, jena ħassejta ta' Robert. Ta' Robert ħassejta ħafna. Ħafna. Kien maħbub ħafna ta' Slima. Kien maħbub. Il-laboristi jħobbuh. Il-ġit li għamel, ħafna ġit. Nis fuq rajenom fiskiet. Mela, tlaqna?